Fil-katekiżi tagħna llum eżistijaj xtaqt li nkompli nirrifletti u nibni fuq dak li konna qegħdin nitkellmu fuqu propju il-ġimgħa l-oħra. Meta kont qed nirrifletti magħkom fuq il-preżenza tagħna bħala nsara u nsara kattoliċi b'mod partikolari li qed ngħixu fi żminijiet li huma ħafna differenti minn dawk li kienu ta' qabilna li kienu imdorrijin ngħixu fihom. Qed nitkellem fi sitwazzjoni anke lokali tagħna f'Malta. Fejn illum ma nħassbuhiex il-koll istess, fejn illum hemm min jemmen f'Ġesu hemm min ma jemminx f'Ġesu, hemm min jemmen f'Ġesu imma ma jemminx fil-Knisja Kattolika, hemm min jgħid li jemmen f'Ġesu imma m'għadux jipprattika l-fidi tiegħu, hemm min mhux biss jgħid li ma jemminx, hemm minnu kontra Ġesu u kontra il-Knisja. Min jgħix f'ċirkusstanzi fejn għandu idejat differenti x'għandu reliġjon differenti, min jgħid li huwa ateu. Ngħixu f'realtà ta' nies li huma differenti minna. U differenti minna anka fid-dimensjoni spiritwali, dimensjoni nisranija. Aħna kif ħanixu f'din ir-realtà, propju dan huwa l-punt li l-aħħar darba u llum nixtieq inkompli nirrifletti fuqu. U l-aħħar darba tkellimt magħkom maħbubin tiegħi illi l-ewwel attitudni li aħna għandu jkollna bħala nsara li ngħixu llum il-ġurnata hija dik tal-kompassjoni. Il-kompassjoni li tiġi mill-qalb ħanina ta' Alla lejn il-bniedem. Mill-konvinzjoni tagħna li nsara li Alla jħobb il-bniedem u x'inhu it-twemmin tiegħu, u x'inhu il-kulur tiegħu, u x'inhu il-mod kif jaħseb, kif jiraġuna, kif jgħix. Aħna rridu neħtlu f'din l-imħabba tal-Alla l-bniedem bħala nsara. Mhux qed nitkellem minn mod soċjali kif ħanaqbdu ngħixu flimkien, dawk ġew huma issues diffiċli fihom infushom li rridu nies anke kompetenti f'dal-qasam li għalmuna, ma qed ngħidilna aħna mill-attitudni ta' fidi tagħna nisranija. Il-kompassjoni. Illum nixtieq nibni fuq elementi ieħor li għandu jkollna li huwa sfida kbira, huwa sfida li aħna fil-fatti ħanejtu hekk niċċelenġjaw il-min mhux nisrani u nisrani kattoliku, u ħadd ieħor jiċċelenġja lilna biha li hija il-verità. Il-verità illi il-bagalja kulturali li aħna ngħixu fiha llum hija li l-verità bażikament ma teżistix. Jeżistu biss l-opinjonijiet. U din nsibuha wara ħafna raġunamenti u din nsibuha wara ħafna mill-konflitti illi hemm bejn it-tagħlim tal-Knisja u bejn jaħsbu n-nies ta' żminijietna. Illi l-Knisja ssostni li teżisti l-verità, meta llum insostnu ħafna nies isostnu li l-verità ma teżistix, teżisti l-opinjoni. Dal-kunċett eżisti nista' nurikom fil-prattika kif ngħiduh, ma ngħiduhx jekk forsi kif qed ngħidu jiena qed nipprova nfissru, imma ngħiduh fuq diversi livelli, pereżempju meta ngħidu inti taħsibha mod u jien naħsibha ieħor. Imma donnu ħadd m'għandu raġun u ħadd m'għandu tort, differenti. X'qegħdin ngħidu li l-verità ma teżistix. Jeżistu biss opinjonijiet. Biex qegħdin ngħidu li l-verità għandha faċċati differenti, għax il-verità għandha faċċati differenti, ma xi drabi dak ngħidu huwa ma teżistix, ma tistax tkun taf x'inhi l-verità. Ma tistax tkun taf x'inhi, int min qallek li dik hija ħaġa vera. Inti taħsib hekk u jien naħsibha hekk. U dina eżistijaj ħadnija fuq l-iktar livelli essenzjali fil-ħajja tagħna. Pereżempju fuq il-ħajja. Jgħidulna intom l-insara kattoliċi temnu illi l-ħajja tibda mal-konċepiment fil-ġuf tal-om. Aħna ma nemnuwiex, mela jekk tarbija fil-konċepiment tagħha aħna noqtluha, ma aħna nagħmlu xejn ħażin. Intom jekk dil ħaġa temnu illi hemm persuna umana hija ħażin, intom tagħmluwiex, imma lilna ħalluna lilna iċċaħdunix midrit. Lilna ħalluna nagħmluha. Mhix vera li t-tarbija teżisti mill-konċepiment. Qed ngħiduha fuq il-ħajja eżistijaj. Naħduha wkoll x'jagħmel iż-żwieġ. Jekk iż-żwieġ huwiex bejn raġel u mara, jew iż-żwieġ huwiex bejn raġel u raġel, jew bejn mara u mara. Jidulna, dik mhix verità, dik għandhom tgħiduha. Aħna rridu li jkollna żwieġ dan il-mod. Allura eżisti rana mod ieħor kif il-verità b'dinnija ma' opinjoni. Jekk nerġu neħdu żwieġ, l-istess ħaġa eżistijaj, iż-żwieġ jibqa' xal dejjem it-tajjeb u l-ħażin fil-martu fis-saħħa, jew iż-żwieġ eżistijaj
inxoljuħx bid-divorzju. Min jgħid mod, min jgħid ieħor, u dejjem nispiċċaw eżistej f'daw l-istess argumenti li madwarhom nerġa' ngħid hija dil-kwistjoni tal-verità. Issa dal-li ħanejt eżistej huwa għalina l-insara. Għalina l-insara illi nemmnu, mhux qed nitkellem issa għal min ma jemminx dak li qed issa biex niddiskrivi s-sitwazzjoni biex tkunu taf fuq xiex qed nitkellem. Imma għalina l-insara eżistij. Aħna il-verità teżisti. Għax xi kultant il-gwaj li nintaqa' miegħu huwa mhux li ma jemminx jirraġuna hekk, imma min jemmen jirraġuna hekk ukoll. Min jgħid li jemmen f'Ġesu Kristu jirraġuna hekk. Min jemmen f'Ġesu Kristu maħbubin tiegħi. Ma nistgħux naċċettaw illi l-verità ma teżistix, dik hija gidba, u aħna l-gideb ma naċċettawx, il-gideb mhux minn Alla, l-gideb mix-Xitan. Aħna nemmnu illi l-verità teżisti u Alla l-imbierek eżistijaj u riena il-veritajiet importanti li jmissu ma' Alla u mal-bniedem fl-istorja tal-poplu Ludi kif insibuha fil-kelma ta' Alla. Issib il-ġata tagħha fil-ħajja u fl-event kollu ta' Sidna Ġesu Kristu. Aħna ma nistgħux eżistijaj naċċettaw din il-mentalità, ma nistgħux inkunu parti minn din il-mentalità eżistijaj li qiegħda tnawwar il-persuni fi żminijietna. Ma nistgħux. Illi aħna nibdew nirraġunaw ukoll illi din il-mentalità naċċettawha, insiru anke aħna ngħidu hija kollox jista' jkun dik tista' tkun dik se tkunx kollox xejn mhux xejn, il-verità ma nafux x'inhi. Le. Il-Mulej lilna fil-kelma tiegħu u rilna veritajiet importanti dwar il-ħajja. Id-verità li l-ħajja hija qaddisa ma nilagħbux biha. La bl-abort u laqas bl-eutanasja. U rina l-verità ta' żwieġ, li żwieġ ġej minn Alla, żwieġ m'għamlitux il-Knisja, iż-żwieġ m'għamlux l-Istat. La l-Knisja u laqas l-Istat m'għamlu żwieġ. Iż-żwieġ hu maħluq minn Alla. Id-dinjità tal-bniedem huwa Alla li ta' d-dinjità tiegħu lill-bniedem. Kif insibu fil-Ġenesi Alla ħalaq il-bniedem fi ġbija tiegħu. Il-żwieġ jibqa' għal dejjem mhux il-Knisja għamlitu, mhux l-Istat jagħmlu. Imma hija Alla poġġa hekk fin-natura stess tal-imħabba illi tibqa' għal dejjem maħbubin tiegħi. Allura iva dawn il-veritajiet aħna li aħna nemmnu huma veritajiet illi il-Mulej jurjomna fil-kelma tiegħu. Però mhumiex biss veritajiet li ħerġin mid-daw tal-fidi. Huma veritajiet li ħerġin ukoll mid-daw tar-raġuni li Alla poġġa fina l-bnedmin. Mhux kull wieħed minna jħoss fil-qalb tiegħu li l-imħabba tkun għal dejjem. Mhux kull wieħed minna jħoss li għandu juri rispett u dinjità lejn il-bniedem. Dak li jiżvija eżistijaj li raġuni ma tistax dejjem tifhem hija dak li aħna nsejħulu l-kundizzjoni tad-dnub fil-bniedem. Il-rol tal-fidi huwa li jippurifika r-raġuni mid-dlam li hija tgħaddi minnha li ma jħallix tara l-verità sħiħa. Allura naraw eżistijaj kif ir-raġuni tagħna u il-fidi ma jmorrux kontra xulxin. Imma l-fidi tippurifika ir-raġuni mill-elementi ta' dnub. Il-fidi tagħti tawl anke ġdid lir-raġuni biex tista' tara dak li ma tistax tara. Allura eżistijaj, il-fidi u r-raġuni ma jmorrux kontra xulxin għalina l-insara. Kif kienu jgħid il-Papa Ġwanni Pawl II f'enċiklika partikolari jisimha Fides et Ratio, kien jgħid li l-fidi u r-raġuni huma ż-żewġ ġwienaħ tal-ajkla tal-asfur li jgħinuh jola l fuq biex jikkontempla x-xemx lill-verità. Għandna bżonnhom it-tnejn li huma. Issa li qed ngħidini għadin aħna l-insara għandna bżonn mhux nieħtlu fil-mentalità tad-dinja li tgħidilna l-verità ma jeżistix, illi kull opinjoni hija tajba. Ċertament kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu. Imma mhux kull opinjoni hija tajba, mhux kull opinjoni hija l-istess. Mhux kull opinjoni għandha l-istess verità fiha. Le, ma naċċettawhiex dik il-ħaġa. Aħna eżistijaj, ħajjitna mhux fuq l-opinjonijiet iridu nibnuha. Ħajjitna irridu nibnuha fuq il-verità. Fuq il-verità illi wrina Ġesu bħala nsara. Issek aħna nittieħdu mis-soċjetà ta' żmienna, allura jiġrilna illi Xitan jisirqilna il-kelma t'Alla minn ġewwa qalbna kif għandna fil-parabola meta dak il-bidwi mar jitfa' żerja waqgħet fuq il-blat ġie l-asfur simbolu tax-Xitan fi kliem Kristu nnifsu
illi seraq dan minn qalb il-bniedem. Ma nistgħux inħallu eżisti il-mentalità tisraq minn ġewwa fina iż-żarrija tal-kelma ta' Alla. Irridu noqogħdu ħafna attenti. Jekk mhux se nkunu aħna l-insara konvinti minn dak li qalilna Ġesu u l-Knisja bħala dik li għandha l-awtorità, il-missjoni, il-mandat minn Kristu biex tfissrilna l-talim tiegħu, allura jekk aħna din se niżvijaw minna, aħna bħala nsara se nitilfu ħafna. Ma l-ixju tal-verità eżistijej ma ħadd tidħol ixju oħra fi żminijietna. Mela rajna l-ewwel il-kompessjoni imbagħad il-verità, it-tielet waħda li tibni hija l-qadi. Nixtieqkom nifhmu dil ħaġa. Illum daħlet l-idea illi timponix fuqna. Jekk inti temmen hekk, dik żomm għalik, imma timponix fuq ħadd ieħor. Dina nisimgħuha pereżempju fejn jidħol l-argument tad-divorzju. Issib min jgħidlek isma' intom l-insara ma temnux fid-divorzju. Okej. Imma aħna li ma nemnux, tistgħu ma toqgħodux tindaħlulna x'nagħmlu? Tistgħu ma timponux fuqna x'nagħmlu? Mhux qed ngħidu lilkom tiddivorzjawx, qed ngħidu lil ma mhux nisrani. Tiddivorzjax. Intom tiddivorzjawx, ma mhux nisrani, tindaħlulux x'jagħmel. Ħalluh jiddivorzja jekk irid. Toqgħodux timponu it-twemmin tagħkom fuqna. Intom għamlu kif jgħidulkom Ġesu, il-Vanġelu u l-Knisja, u mhux se nindaħlulkom, laqqas biss jinteressana x'tagħmlu. Imma lilna tindaħlunix fġieħ kemm hemm, tuna dritt li niddivorzjaw. Ma ħanix nindaħlu lilkom x'tagħmlu, imma qed ngħidulkom tindaħlux lilna. L-argument nisimgħu eżisti. Tajt l-eżempju tad-divorzju bħalissa nisimgħu ħafna, però fuq diversi affarijiet oħrajn, fuq issues ta' iż-żwieġ jekk hux kif semmejt bejn raġel u mara jew persuni tal-istess sess, l-istess argument nisimgħu fuq l-abort, fuq l-eutanasja, fuq drogi, fuq kollox nisimgħu dal-argument. Qed ngħid għalina